Ritratti ta' raġel li salva fekruna waqt li kien qed jgħum fil-baħar bejn ħaġarqim u Arlabsi inxterdu fl-aħħar jiem fuq il-midja soċjali. One News iltaqa' mal-persuna bl-isem ta' George Portelli li t-tnejn inserta din il-fekruna ta' madwar 49 kg ta' tip loggerhead li kienet tidher li marida u f'diffikultà. Portelli spjegalna eżatt kif seħħ il-każ u x'għamel biex itellaħħa fuq l-art. Nara din il-fekruna li kienet qed tiflowtja, kellha problema serja biex tom, ma setax todos, kienet ovvja. Iddeċidejt li naqbad din il-fekruna nejna il-ġewwa kienet hawnma mhux ħażin notevoli, imma daħħalta ġewwa poġġejta fuq l-art u ċempilna r-rescue. Kompla jgħid li ħassu ferħan b'dak li jagħmel fil-waqt li l-persuni li kienu qed isegwu faħruh u ringrazzjawh ukoll. Jiena kuntent ħafna li għamil dmiri ta' ċittadin illi salvajt dal-annimali huwa protett. In-nies kienu kuntenti ħafna wkoll, kienu ferħanin, kien hemm ħafna turisti illi saqsew ħafna mistoqsijiet dwarha, irridu jkunu jafu x'se nagħmlu biha, jekk għandniex ċentru ta' riabilitazzjoni għaw Malta li fil-fatt spjegajtilhom jgħixru plaġin. One News staqsa lil Portelli li huwa għallim fi-skola tal-Knisja dwar il-kampanji ta' tagħlim li jsiru fl-iskejjel biex jitħares aktar l-ambjent u allura anke jiġu protetti l-ħlejjaq tal-baħar fost l-oħrajn, iżda mhux biss. L-iskejjel għandhom bżonn jaħdmu iżjed fuq is-sostenibilità. Aħna eżempju jiena nagħlem il-Kulleġġ Santu Wistin, aħna dis-sena t-tema tal-iskola hija proprju s-sostenibilità. Iskejjel għandhom jafżaw l-istudenti jagħmlu kampanji biex l-iskart jinġabar kif suppost. Jirriżulta li l-fekruna issa natat l-isem ta' Nil għall-awwim Nila Ġus li fl-aħħar jiem kiser ir-rekord dinji tal-hawn propju fl-istess inħawi fejn instabet. Dan ukoll bittama li l-fekruna jkollha wkoll l-istess determinazzjoni u kuraġġ tal-atleta Malti. One News ukoll infurmat li l-fekruna qed tingħata l-kura kollha possibbli u qed tinżamm fix-xrob Plaġin ta' ħarsien kontinu minn Nature Trust Malta u l-Wildlife Rescue Malta.